Għall-ewwel darba u skont regoli tal-Unjoni Ewropea, 600 sajjiet rikreazzjonali tal-lampuki fil-Gżejjer Maltin jistgħu jaqbdu kuljum sa 10 kilogrammi kull wieħed kuljum. F'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu tħabbar li l-istaġun tal-lampuki se jiftaħ kif inhi tradizzjoni f'nhar Santa Marija. Id-direttur tas-sajt Gilbert Balzan spjega li l-limiti ta' kemm sajjiet rikreazzjonali jista' jaqbad lampuki kien deċiż wara negozjati mal-Unjoni Ewropea. Spjega li sa Ġunju tas-sena l-oħra l-Unjoni Ewropea kienet qed tesiġi li sajjiet rikreazzjonali jista' jaqbad biss lampuka waħda kuljum. L-ewwel proposta way back in Ġunju tas-sena oħra kienet ta' lampuka waħda kuljum kull persuna. Din ovvjament ma ġietx aċċettata mal-ewwel, imbagħad rġajna għad-diskussjonijiet u wasalna għal 5 kilos. Ovvjament morna aħna fuq il-mejda u kien bis-saħħa ta' Malta u anke l-Italja li wara li anke rajna x'inhu jiġi ddikjarat mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, l-10 kilos kienet tirrifletti l-qabda attwali. Ir-regoli jortu lis-sajjieda rikreazzjonali li jistadu bir-rixa jew bil-qasba minn 8 mili l ġewwa, is-sajjieda kummerċjali jistadu l-barra minn 8 mili. Ġie spjegat li l-lampuki li nqabdu għal skopijiet rikreazzjonali jrid ikollhom tul ta' 35 ċentimetru u ma jistax jinbih. F'każ li nqabad ħut inqas minn dan id-daqs tinżamm biss 5% tas-sajda. Fl-istess waqt ma jistax jinżamm abbord jew jiġi maħżun. L-applikazzjoni tas-sajt rikreazzjonali ma' laqdiet tad-dilettanti tas-sajt jalqu fil-5 ta' Awwissu u l-ewwel awtorizzazzjonijiet joħorġu fl-ewwel ta' Awwissu. Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajt qalet li kien hemm policies li kienu qed iwaqqfu dan is-sajt rikreazzjonali u fl-2020 ġie negozjat qbil mal-Unjoni Ewropea biex id-dilettanti jkunu jistgħu jarmaw iċ-ċimi tagħhom. Fakret li dawn il-bidliet jaffettwaw lis-sajjieda kollha Ewropej.